Riċentament il-korsa ta' żwiemel tal-Marsa reġgħet ingħatat dera ġdida wara illi ntlaqat it-talba ta' bosta sidien u ġerrejja biex jinbidel ir-ramel f'wieħed aħjar biex itelqu fuqu. Ir-ramel se jkunu jistgħu jgawdu minnu aktar minn 500 żiemel u 251 sit u 242 ġerrej li huma reġistrati. Kienu bosta dawk li huma sidien ta' żwiemel li rringrazzjaw lill-Gvern tax-xogħol illi sar, fosthom Anton Reaku Tajjar li huwa l-President tal-Assoċjazzjoni tas-Sidien ta' Żwiemel. Saħaq li l-ġiri ta' żwiemel huwa sport li jiġġenera ħafna flus f'pajjiżna u li dejjem baqa' popolari. In-nies kif tara it-tajjeb tixtri żwiemel meta ma jkunx hawn korsa tajba, in-nies mhix ħadhom fuq żwiemel, flus għal żwiemel. U ta' min jgħid li dal-isports huwa l-iktar sports li ħalli flus ġol kaxxa ta' Malta. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima saħaq li meta saret l-elezzjoni bejn il-membri tal-Assoċjazzjoni tas-Sidien ta' Żwiemel kienu votaw aktar minn nofs dawk irreġistrati. Saħaq li importanti li l-Assoċjazzjoni jkollha bażi stabbli kif ukoll waħda li tkun vuċi ta' dawn is-sidien biex il-Gvern ikun jista' jgħinhom. Illum qegħdin naraw ramel ta' kwalità li proprju permezz tiegħu ħajkollok is-sidien ta' żwiemel ħajkollok aktar għodda biex anke jilħqu ħinijiet aħjar u fuq kollox ħankomplu naħdmu kif għamilna fil-xhur li għaddew proprju sabiex nassikuraw li dal-isport tal-popolari mal-Maltin u anke mal-Awċin ikompli jikber u fuq kollox ikompli jitfal il-pajjiżna fuq il-mappa ta' dal-isport anke fis-settur internazzjonali. Mill-erba' l-korsi se tkun qed terġa' tinfetaħ għat-taħriġ u minħabba xi xogħlijiet li qed isiru kulħadd hu mitlub jidħol min-naħa ta' triq Diċembru 13.